Żagħżugħ ta' 29 sena tilef ħajtu traġikament wara li waqa' minn sit ta' kostruzzjoni fit-triq Damasku l-Munxar Għawdex. Luka Kurmi, żagħżugħ Awċi mill-Munxar stess, waqa' għoli ta' madwar 4 sulari. L-inċident seħħ għal-ħabta tal-11 tal-4 filgħodu u fil-post immedjatament waslu uffiċjali tal-Pulizija sabiex jinvestigaw dak li kien seħħ. Tim mediku li wkoll wasal malajr fil-post tal-inċident sfortunatament ma seta' jagħmel xejn hekk kif iż-żagħżugħ ġie ċertifikat mejjed fil-post. Dwar dak li seħħ infetħet inkjesta mill-Maġistrat Bridget Sultana filwaqt li l-Pulizija għadha għaddejja mill-investigazzjonijiet tagħha. Kurmi u t-tieni fatalità din il-ġimgħa u s-seba' waħda sa mill-bidu tas-sena li seħħew f'sit ta' kostruzzjoni. Malli ħarġet l-aħbar tal-mewt taż-żagħżugħ, bosta kienu dawk li poġġew posts fuq Facebook biex isellmu lil Kurmi. Intant l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fil-post tax-xogħol l-OHSA qalet li kienet qed tniedi investigazzjoni dwar seta' wassal għal dan l-inċident. Permezz ta' post fuq Facebook, Heritage Malta li magħha kien jaħdem iż-żagħżugħ selmet lil Kurmi li kien impjegat mal-Aġenzija bħala technician. L-Aġenzija tellet ritratt taż-żagħżugħ waqt il-ħidma tiegħu fuq id-dar storika Gran Castello propju fil-Gżira Awċija. Kelliem għal-Heritage Malta qal li Luka se jibqa' mfakkar għall-bżulija tiegħu u għall-karattru simpatiku li kellu u li dejjem kien lest jagħti daqqatit lill-kollegi. Il-Kunsill Lokali tal-Munxar ukoll sellem il-memorja taż-żagħżugħ tar-raħal li tilef ħajtu l-4 u offra l-kondoljanzi lill-familja Kurmi u lill-Missier Luka Paul li huwa ex-sindku tal-lokalità.